Joseph Muscat qal il-Partit Laburista huwa ferħan ħafna b'dak li kiseb il-poplu Libjan. Il-Partit Laburista segwa dak li kien għaddej fil-Libja bi prudenza bilan li ħares l-interessi ta' pajjiżna u wkoll tal-poplu Libjan. Semma kif dak li sar fl-aħħar xhur minn pajjiżna biex xejn lill-poplu Libjan huwa l-punt ideali biex ir-relazzjoni bejn Malta u l-Libja fi żmien li ġej tkun mibnija fuq il-ħbiberija u mhux biss fuq kuntratti u flus. Ħankomplu insegu dak li qed jiġri, anke għaliex it-timetable imħabbra mill-Kunsill Nazzjonali Transitorja hija timetable li tolqotna għaliex il-Kostituzzjoni jew biex ngħidu hekk il-qafas kostituzzjonali ħajkun imħabbar sa 8 xhur oħra, ġifieri qed ngħidu f'nofs is-sena d-dieħla, u qed jingħad li l-elezzjonijiet ħajsiru sa 20 xahar ieħor fejn ikun hemm l-eventwalità li anke f'Malta jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja ikun hemm gvern Laburista. Joseph Muscat żied li bħala pajjiż Ewropew fil-Mediterran huwa fl-interess ta' Malta li f'dan ir-reġjun ikun hawn il-paċi u l-istabilità. Saħaq li jittama li ma jinħelix aktar ħin f'batti bekki bla sens għal poplu Malti u Awċi. Il-mexxej Laburista qal li jaqbel li m'għandux ikun aċċettat li ssir xi attività f'pajjiżna biex tkun distabilizzata l-Libja f'referenza ċara l-kwistjoni ta' tħaffir taż-żejt. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista se jaħdem biex id-drittijiet ta' Malta jinkisbu.